Ma sibniex imqar deputat nazzjonalista li kien kapaċi jispjegalna dettalji dwar il-ftit proposti oriġinali li għamel il-Partit Nazzjonalista fir-rapport dwar it-traffiku. Minn 35 proposta, 23 proposta huma ikkupjati, filwaqt li oħrajn xejn ma huma ċari. Ħadd ma jaf kif se jaħdmu jekk saħansitra jispiċċaw iżidu it-traffiku. Taf kemm tiswa l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jipprovdi trasport lill-ħaddiema tal-Gvern? Taf inti Karl? Għax kemm tiswa ma naħseb illi hija waħda mill-aħjar idejat li se toħroġ, naħseb waħda mill-problemi li għandna fit-traffiku hija dik, u naħseb il-proposti li ħarġu nhar il-ġimgħa. Kif se titħaddem din il-proposta ġifieri? Dan huwa proposti li issa jiġu diskussi. Lanqas id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo ma kien jaf kif se taħdem imqar proposta waħda. Naħseb about time li ssir xi ħaġa fuq it-traffiku iva. Taħdem din il-proposta. L-oppożizzjoni għamlet bl-idejat li suppost għamlet il-gvern. Deputati nazzjonalisti oħra njoraw id-domandi tagħna għaliex b'mod ċar ma kinux komdi jikkummentaw dwar dak li suppost se jsolvi l-isfida tat traffiku li għandna f'pajjiżna. Taf kemm tiswa l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jipprovdi trasport lil ħaddiema tal-Gvern? X'taħseb dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar trasport? Taf kemm tiswa l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jipprovdi trasport b'xejn lil ħaddiema tal-Gvern? Iskirtu n-nuqqas ta' tarif tad deputati nazzjonalisti jista' jfisser li bħad deputat nazzjonalista Tonio Fenek ma rawx ir-rapport. Hemm dwar il-proposta li toħorġu bil-karozzi mhux kuljum, ma nafx inti x'taħseb. Ma tħallx fil-proposti tat traffiku jiena. Fil-każ ta' Fenek il-problema jikbar għax dan suppost qed isibilna soluzzjoni għat-tul. Tlab lil Tonio Fenek ukoll però li ħares ukoll fit-tul u jagħmel studju differenti. Mhux biss it-traffiku llum u fl-immedjat, imma kif irridu nibdlu anki l-infrastruttura tagħna, kif irridu nbidlu anki il-modi tat-trasport tagħna. Ħanibqgħu bil-karozzi biss,